biex bħalek mal-qawma niksbu rebħa f'salt natek fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Mulej inti b'demmek fdejtna minn kull tribu u lsien, minn kull poplu u ġens, u għamiltna l-Alla tagħna saltna u qassisin. Alleluja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn l-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u li nweruh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Inti li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom, mulej ħniena. Inti r-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek, Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nobietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dil-Qudies jab suffraġġju tal-irwieħ tal-bżonnijiet tal-familja. O Alla, inti biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li jibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmin għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wieħed Fariżew jismu Gamaljel, mgħallem fil-liġi u miġjub mill-poplu kollu, qam fis-Sinedriju u ordna li lill-Apostli joħorġuhom il-barra għal ftit. Imbagħad qal lil sħabu: Irġiel ta' Iżrael, iftħu għajnejkom sejrin tagħmlu lil dawn in-nies. Ftit żmien ilu qam Tewda u beda jgħid li hu xi ħaġa u madwar 400 raġel qablu miegħu. Dan qatluh u daw kollha li kienu marru warajh tferxu u ġew fix-xejn. Warajh ġie Ġuda il-Galilew fi żmien iċ-ċensiment u ġibed poplu sħiħ warah. Lil dan ukoll qatluh u xterdu daw kollha li kienu marru warajh. Fuq dan li ġara issa ngħidilkom, ħallukom minn dawn in-nies u itilquhom, għax dan il-ħsieb jew ħidma tagħhom jekk hi ġejja mill-bnedmin għad tisfa fix-xejn. Iżda jekk ġejja minn Alla ma jseħħilkomx teqirduhom. Araw li ma ssibux ruħkom li qegħdin teħduha kontra Alla. Imbagħad għadu fuq il-parir tiegħu, sejħu lill-apostli qudiemhom u wara li tawhom is-swat ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu. Imbagħad telquhom. Iżda huma ħarġu minn quddiem is-Sinedriju ferħana tal-li ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. U kuljum fit-tempju u fid-djarhom kienu jgħallmu u jxandru bla waqfien li Ġesu hu l-Messija. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej hu l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammer fid-dar tiegħu. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda mfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin,
it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilea jew tat-Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu telaq lejn il-għoljiet u għad hemmhekk bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien qrib il-għid, il-festa tal-Lut. Ġesu refa' għajnejh li maħkotra ta' nies ġejja lejh u qal lil Filippu: "Nen nixtru l-ħobż biex dawn ikollhom xi jieklu." Dan qalulu biex jipprovah għaliex ikun jaf x'sejjer jagħmel. Filippu wieġbu: 200 dinar ħobż ma jkunx biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit. Wieħed mid-dixxipli tiegħu Indri Xuxmun Pietru qallu: "Hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies?" Għedu n-nies bil-qiegħda qal Ġesu. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix, għalhekk in-nies li kienu madwar 5000 raġel għadu bil-qiegħda. Imbagħad Ġesu ħal ħobżiet ratt il-ħajr u qasamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: "Iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela." Mar jiġbruhom u mlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xejr wara li kienu kielu. Għalhekk dawn n-nies meta raw dan is-sinjal li għamel Ġesu qalu: "Dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja." Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin sabiex jieħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, reġa' warrab waħdu lejn il-għoljiet. Il-kelma tal-mulej. Ħuti eżis nitolbu lill-Alla missierna li bil-qawwa tal-Ispirtu li qajjem lill-Ibnu Ġesu Kristu mill-mewt, aħna nxandru bil-ferħ il-fidi tagħna fl-isem ta' Kristu, mulej u Messija u ngħidu: xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu tiegħek. Xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu tiegħek. Għall-Papa u għall-Isqfijiet sabiex iwasslu bil-ferħ l-aħbar it-tajba ta' Ġesu Kristu l-mulej bl-istess kuraġġ tal-Apostli nitolbu: xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. Għas-salvazzjoni ta' dawk li bl-imġiba tagħhom qegħdin ifixklu t-tixrid tas-saltna tiegħek fost il-bnedmin nitolbu: xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. Għal popli li jisofru l-ġuħ tiegħek tal-gwerer biex min huwa responsabbli mit-tmexxija tagħhom jaħdem biex jagħtihom għajxin diċenti u mhux biex jikseb armamenti nitolbu: xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu tiegħek. Għalina sabiex inkattru l-ħobż tal-kelma ta' Kristu fost ħutna b'impenn tagħna li nsiru evanġelizzaturi tad-dinja tal-lum nitolbu: xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. U fl-aħħar nagħmlu it-talbit tagħna. U Alla missier tagħna, inti tajjixna fil-mejda tal-kelma
u hemm tkabbar l-Knisja tiegħek. Għatina li nilqgħu l-messaġġ tal-imħabba tiegħek sabiex insiru fid-dinja ħmira u strumenti ta' salvazzjoni bi Kristu Sidna. Semmo uffiċ l-altar tijek, Anja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnatu. Kull barka ruħi ssir, fit madam ħabba slimu fidwa fuq raser iġġib. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħenmu lejja l-familja tiegħek u lqa l-offerta li tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet, iżda tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruh f'dan iż-żmien li fejn ġie ssakrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-salta tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan għall-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-semawit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-semawit. Qaddis tas-sew inti mulej istħollok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk, qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bil-kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs, radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu
il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr birek tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu bil-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna mnamlu dam tifkira tal-passjoni li bijebnek f'dina u tal-qaw minn mitlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li huwa jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka mal-Qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba li Knisja tiegħek tul il-mexja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet bil-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tibat talb ix-xoqata dil-familja li inti li ta' tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna l-mejtin wal daw kolli li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll fl-imkien itaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawr id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min oħat għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek
inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jisbew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnem. Dan huwa Kristu li ġwanni qal fuqu. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix idħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Namlu tqarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Rid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt
u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex daw kollha li jinfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija. Il-maqdis ta' Biru, il-firxeti